Fl-istess jum li ħareġ rapport pożittiv partikolarment dwar is-settur tax-xogħol waqt sessjoni oħra fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spikkat in-negattività u d-dadija ta' kliem kontra Malta. Spikka intervent ta' Anvin Bartolo, kunsillier tal-Mellieħa, u lilu jimmilita fil-Partit Nazzjonalista għal snin twal, li fost iċ-ċabċib tal-kap Adrian Delija għal dikjarazzjoni surreali. Għanna ħafna li sfortunatament bil-kem qegħdin idaħlu biżejjed biex jgħixu ħajja ta' annimali. Grazzi. Grazzi. Fost il-kellima l-oħra kien hemm il-kunsilliera Doris Borch li kontestat l-elezzjoni ġenerali tas-sena l-oħra. Borch qalet li l-gvern falla fis-sistema ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha lejn u lura mill-iskola. Falla wkoll fl-iskema ta' trasport b'xejn lill-istudenti. Min din l-iskema jibbenefikaw 28,000 student fejn il-ġenituri tagħhom qegħdin jiffrankaw minn 700 euro fis-sena għal kull student. Intant, bħal fil-ġranet l-oħra fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spikka l-messaġġ li x-xemx niżlet hekk kif intemmu l-25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti.